Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Minn talba miktuba mill-Papa Pawlu VI fid-9 ta' April 1964 biex tingħat mill-ħabsin. Mulej, jgħiduli li għandi nitlob. Imma kif nista' nitlob jekk jien hekk imnikked? Kif nista' nitkellem miegħek fil-kundizzjoni li ninsab fiha? Ninsab id-dispjaċut, id-disgustat u xi drabi id-disprat. Ikolli qalb nisħet aktar milli nitlob. Qiegħed imbagħad għax kulħadd ħada kontrija u jiġġudikani ħażin. Ninsab hawnhekk, il-bogħod mill-familja, imneħħi minn fuq ix-xogħol, mingħajr libertà, mingħajr unur u mingħajr paċi. Kif nista' nitlob mulej? Issa nħares lejk kif kont imdendel mas-salib. Anke int mulej kont fid-dbatija. Iva, u xi dbatija. Naf, int kont tajjeb. Kont għaref, kont innoċenti. U kalunjawk, iddiżonorawk, ipproċessawk, sarbuk u qatluk. Imma għaliex, fejn il-ġustizzja? U int kont kapaċi taħfer lil min trattak b'mod daqshekk inġust u daqshekk qalil? Kont kapaċi titlob għalihom? Anzi, jgħiduli li jint ħallejthom joqtluk b'dak il-mod biex issalva l-qattila tiegħek ukoll, biex issalva lilna l-midinbin, biex issalva lili wkoll. Jekk kienu hekk mulej, huwa sinjal li tista' tkun qalbek tajba anke meta tafas fuq spallejk it-toqol tal-kundanna tal-qrati tal-bnedmin. Anke jien mulej, fil-qiegħ ta' qalbi inħossni aħjar milli jidrigom oħrajn. Jien ukoll naf x'inhi l-ġustizzja, x'inhi l-onestà, x'inhu l-unur, x'inhu it-tajjeb. Din iva hija talba tiegħi. Min l-imrar li għandi, jien nolli lejk il-leħen tiegħi. Tiġħudux. Għall-inqas int li batejt bħali aktar minni u għalija. Għall-inqas int omulej ismani. Fejn inqast, aħfirli. Il-kol kemm aħna għandna bżonn il-maħfra u l-ħniena. Nitolbok għalija nnifsi. Imbagħad mulej nitolbok għall-għażiża familja tiegħi li għadhom l-għożża ta' qalbi. Mulej jaqaf magħhom. Mulej farraġhom. Mulej għamel li jibqgħu jaħsbu fija, li jibqgħu jixtiequ lil ġid. Għandi tant bżonn li nkun naf li xi ħadd jaħseb fija u jixtieq lil ġid. U anke għal dawn sħabi sfortunati kollha li hawn miegħi u li qegħdin hawn ibatu wkoll. Li magħhom naqsam dan is-saqaf, mulej, fih nintek, ħenna lihom. Ħenna l-kulħadd iva, għal dawk li ġeluna mbagħtu. Għal kulħadd il-koll kemm aħna ninsabu fl-istess dinja imnikta. Imma aħna wkoll mulej, ħlejjaq tiegħek, ġbijat tiegħek u liedek o Ġesu. Ħenna lina l-koll. Mal-leħen fqir tiegħi inżid il-leħen ħelu u safi tal-Madonna. Marja Santisma, li hi ommok u li hi omma lina wkoll. Li tidħol għalina u tfarraġna. O mulejja, itfen miegħek id-dnub tagħna u għat rilna l-koll il-paċi tiegħek. Amen.